F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Kif itir il-ħin, l-aħħar mistieden qiegħed magħna wkoll żamm l-appuntament tiegħu magħna qed nieħu gost għandna lil Kane Said fuq is-sufan, illa għaliex Kane huwa regolari magħna fuq il-programm Niskata kull 15 ikun qiegħed magħna qisu l-kuxjenza Kane anki ta' telespettaturi tagħna speċjalment ta' dawk li verament kultant ikollhom bżonn. Kif aħna Kane? Nsellimlek, Angela, ninsab tajjeb. Mħabbad bix-xogħol bħal kulħadd. Ejja mħabbtin, Iva, bħalissa nixtieq nagħmel daqsxejn spunt għaddejjin b'taħriġ intern. Dak sinjal tajjeb. Iva, taħriġ intern lill-istaff tagħna tal-call center. Mqassam fuq jumejn għaddejjin tajjeb. Tajjeb, proset. Irrid ngħid li Kane huwa uffiċjal eżekuttiv anke għal promozzjoni Fondazzjoni Lob Responsabbli u la darba qed isemmi t-taħriġ u qed isemmi anke lil persuni li jaħdmu fl-istess uffiċċju kemm importanti li dawn in-nies ikunu jafu eżattament anki kif jirrispondu t-telefon u għax jiena nemmen li anki jħossu l-aġitazzjoni ta' min ikun qiegħed fuq in-naħa l-oħra tal-linja. Ekku, li tisma' l-karba tal-ivvizzjat mhux faċli. U titqgħod attent kif tirrispondihom. Ekku, allura aħna bħala fondazzjoni nemmnu li hemm bżonn ta' taħriġ kontinwu, taħriġ brutina. Nirringrazzja lill-istaff kollha tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli għall kollaborazzjoni dejjem insibu minn għandhom. Mhux ħażin, ma stax ngħidlek li qegħdin ħafna, ma stax ngħidlek li qegħdin ftit lanqas. Ġifieri tlaħqu mad-domanda. Iva. S'issa ħnejdu hekk. U sinjal tajjeb talla ħares le, għaliex dan ifisser li jkollna ħafna persuni li jkollhom ċertu problemi. Però iżjed minn kollox, ħan nitkellmu ftit dwar x'jistgħu jkunu anke riperkussjonijiet tal-lob tal-azzard eċċessiv u r-riperkussjonijiet mhux fuq il-persuna biss tkun imma fuq il-maħbubin tagħhom, fuq in-nies tal-madwar u kultant anki fuq il-ħbieb li jkunu viċin tagħhom. Ekku, sfortunatament il-prattika tal-lob tal-azzard, il-gambling, iġġib magħha l-pożittiv u iġġib magħha il-negattiv ukoll. Ġifieri meta nitkellmu fuq il-negattiv, il-prattika tibda tirriżulta f'eċċessività, jiġifieri persuna jibda jilgħab b'mod kontinwu u dik il-prattika tibda tieħu l-importanza kollha fil-ħajja tiegħu. Il-kilba, Angela, u l-ħsibijiet kontinwi biex il-persuna jattwa il-prattika tal-lob tal-azzard. Sfortunatament dik il-kilba tiklu minn ġewwa il-ħin kollu jaħseb fuq il-prattika tal-lob tal-azzard, allura anke saħansitra meta jkun ma' uliedu stess. Il-ħsieb tiegħu ikun li imur fil-kazino, imur quddiem il-laptop u jattwa l-prattika tal-lob u jirriskja flus. Iżgur għax inti semmejt xi ħaġa oħra ġifieri da anke mill-kumdità ta' daru flok forsi qiegħed jirrilassa u jara xi film fuq it-television jista' jagħti il-każ li jkun imsakkar f'post fid-dar tiegħu imma ikun qiegħed jilgħab. Ekku, u nerġa' ngħid sfortunatament l-eċċessività twassal għal diversi reperkussjonijiet. Jekk insemmu il-familja għandek reperkussjonijiet soċjali. Nuqqas ta' komunikazzjoni ma' wliedek stess, mal-partner tiegħek. Għandek reperkussjonijiet finanzjarji. Mela. Il-partner tibda ssib affarijiet neqsin id-dar. Jew inkella dejjem nirrepeti ma ssibx finanzi biex tixtri l-affarijiet essenzjali għal wliedek stess. Reperkussjonijiet mentali. Nuqqas ta' attenzjoni fuq ix-xogħol fiħdan il-familja stess. Tibda tinduna l-partner problemi finanzjarji mal-bank. ċekkijiet jibbawnsjaw, dawn huma kollha reperkussjonijiet li kemm jista' jkun qabel ma naġixxu naħsbu fuq x'jistgħu jkunu dawn ir-reperkussjonijiet u l-problemi li tant jistgħu jitfgħu persuna fix-xifer u dara mal-ħadd. U mhux hekk, u inti illi forsi tkun għaddej bil-lob tal-azzard u laqqas qisek tagħti każ,
L-iżjed li tweġġa' jkunu n-nies li l-iżjed li tkun tħobb. Ekku. Issa, inti semmejt xi ħaġa, per eżempju, meta l-parti l-oħra, għax aħna mhux qed insemmu sessi hawnhekk għax jistgħu jkunu żewġ sessi li jaqgħu f'dan il-vizzju, però meta l-parti l-oħra tibda tinduna, inti qed tgħid ċekk li jibbounsja per eżempju, issib għajnuna minn għandkom meta iċċempel wieħed 7-7, tigwidawha tax tista' tagħmel jew jekk ikun hemm xi sinjali li tittoqgħod attent għalihom? Iva, nirċievu diversi telefonati mill-membri tal-familja ta' minu tas-sew ivvizzjat. Il-pariri tagħna imorru oltre. Jiġifieri, meta persuna tinduna li l-maħbub tagħha għaddej mill-problema, għaliex ejja ngħiduha kif inhi, il-vizzju tal-lob tal-azzard ma jġorx riperkussjonijiet fiżiċi, allura diffiċli biex tinduna. Meta tinduna il-persuna nirrakkomandaw, number 1, iżomm il-kalma. Number 2, tuża it-ton adegwat tal-leħen. Number 3, tara li il-problema eżatt minn fejn ġejja. Il-komunikazzjoni, bl-Ingliż ngħidu communication is key, speċjalment fil-familja tagħna. U jiena ngħidlek dejjem ta' mhux meta jkun hemm il-problemi biss. Yes, Il-komunikazzjoni hija ekku. sagrosanta fl-opinjoni tiegħi. Ekku, barra minn hekk, jekk il-problema tkun qiegħda waħda fil-fond, tara li l-persuna tibda tieħu ħsieb il-finanzi tal-familja. Jiġifieri ma nistgħux nisimgħu b'każijiet varji fosthom li persuna ma tkunx taf x'għandha u x'm'għandix il-bank. Laqqas biss ikollha pereżempju BOV card, laqqas biss taf tuża. Jiġifieri mbagħad kif l-affarijiet jibdew imorru għall-ar u l-persuna l-oħra li tieħu ħsieb il-finanzi kollha tal-familja taqa' f'vizzju bħal dan, hemmhekk il-problemi jibdew jimmultiplikaw. U saħansitra mhux nirrakkomandaw li l-persuna tibda tieħu ħsieb il-finanzi tal-familja biss, imma tipprepara ruħha għal rikjesti ta' flus. Għax ngħiduha kif inhi persuna tista' tfittex il-flus minn diversi bnadi anke b'mod illegali. Insemmu l-użura, semmejt li dawn il-jumejn għaddejjin bit-taħriġ. Insemmi hawnhekk u nfaħru ma' kulħadd l-Uwi Bellizzi min-naħa tal-Caritas tal-Usury Service, servizzi ta' użura, jagħmel ġid kbir. Jiġifieri din oħra pereżempju, intom anke bħala fondazzjoni taħdmu ħafna forma ta' katina ma' entitajiet oħrajn. Iva, aħna nagħtu importanza kbira biex aħna naħdmu id fit ma' entitajiet oħrajn fih dan il-vizzju tal-lob tal-azzard. Ma nistgħux il-fondazzjoni temmen li entità qed taħdem fuq l-istess binarji imma waħda pereżempju ma tafx x'inhi tagħmel l-entità l-oħra. Allura inħeġġeġ kellna ġurnata minnhom ta' taħriġ fejn intqajna mas-setqa, intqajna mal-Caritas, mal-Uwi Bellizzi, intqajna ma' diversi persuni professjonisti li jagħtu s-servizz tagħhom. Min issa lemm aħna nafu s-setqa x'inhi tagħmel il-Caritas x'inhuma jagħmlu. U huma jafu aħna s-servizzi ta' għajnuna tagħna fiex jirrikjedu. Xi ħaġa oħra li forsi xtaqt niftaħ ftit fuqha. Intom ma tgħidux lin-nies tilabux, però ilagħbu responsabbli. Meta taf li persuna jkollha problema, għaliex ma twaqfux milli tilab u tibqgħu tgħidulhom ilagħbu b'mod responsabbli? Ara, aħna jisna niddividu, naqsmu il-perkors fit-tnejn mela għandek persuni li jilagħbu l-lob tal-azzard mingħajr ebda problemi, fejn dawn il-persuni iħadnu r-responsabbilta kemm finanzjarja u kemm ta' ħin li dejjem nirrepeti jiena. Imbagħad għandek perkors ieħor li persuna taqbeż dik ir-responsabbilta, taqbeż dawk il-linji ta' kontroll b'xi mod jew ieħor, issa jekk taqax at-tentazzjoni jekk tgħid iva di ta' darba u sfortunatament tiġi dara mal-ħajt. Kif taqbeż dawk il-linji tal-kontroll, hemmhekk nidħlu f'fażi oħra, il-fażi tal-problema. Hemmhekk inħeġġeġ lil kull min qed jismani u jarani biex jekk intom tħossu li
għaddejjin minn problema li l-prattika tal-lob tal-azzard qed taffettwakom internament u esternament ħażin, fitxu l-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk, aħna bħala fondazzjoni dejjem nirrepeti, inħadmu l-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777. Qed jidher is-sit elettroniku hemmhekk barra ukoll. mill-linja ta' għajnuna nazzjonali persuna kif qed naraw fuq l-iskrin, persuna tista' taċċessa il-website tagħna www.rgf.org.mt u tuża l-għażla tal-online chat. Nassigurakom li l-konfidenzjalità hija assoluta fiż-żewġ każi. Proset, antiċipajtni għax dik li kont se nistaqsina l-konfidenzjalità x'kemm importanti li dak li jkun li jiftaħ qalbu jiġi hemmhekk ikun qisu l-ewwel qed ikun mifxul. Illa lix l-eċitament ta' Mhux tagħha faċli, wkoll mhux mhijiex faċli, imma serħu moħħkom minn nies professjonisti li jkunu qegħdin wara din il-fondazzjoni. U każi ta' suċċess kellna. Jiġifieri Walla ħres ma jkunx hekk. ekku ma naqta' qalb lil ħadd dak il-ħin tħossok li ħadd mu se jsalvak, imma nerġa' nirrepeti l-għajnuna qiegħda hemm. ċemplu 1777. Kejn, grazzi tal-informazzjoni li għaddejtinna. Jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ forsi anki gwida, jixtiequ jagħmlu kuntatt b'xi mod, tindunaw li anki xi membru maħbub tal-familja tagħkom għaddej minn din is-sitwazzjoni, illum hawn nies professjonisti fuq dan il-qasam biss, fuq il-lob tal-azzar. Importanti li tagħmlu kuntatt 1777 jew inkella anki tagħmlu kuntatt magħna ngħaddukom mal-professjonisti tkunu tixtiequ li titkellmu personalment anke ma' Kejn. Aħna qegħdin hawnhekk għalhekk. Il-programm tagħna huwa servizz għat-telespettaturi. Kejn, grazzi. Grazzi lilek, Niltaqgħu Angela. 15 oħra hekk Alla jrid. Grazzi ħafna. Wasalna verament biex ntemmu il-programm għandna lil Herman